Insibu bosta kitbiet satiriċi bil-sinna bħal kotba ta' Tuse Costa dwar kappillan partikolari u fil-Parlament ma jikbrux fjuri t'Oliver Friġġieri. Però post is-satira mhux biss fil-kotba, imma wkoll fuq it-televiżjoni. Tkellimna ma' Vince Fabri dwar Aħna jew maħniex, l-ewwel programm ta' satira bil-sinna. Aħna jew maħniex kien programm satiriku fuq televizjoni Maltija. L-idea tiegħu dana konna grupp ta' żgħażagħ aħna li dak iż-żmien konna involuti ħafna fit-teatru, konna noħolqu ħafna produzzjonijiet li konna nikdbuhom aħna stess. U dan il-grupp kien iddeċieda li jagħmel programm teatrali nistgħu ngħidu fuq it-televiżjoni. Dana dak iż-żmien kien żmien nofs snin 80 fejn kien hawn ħafna anki taqlib politiku, soċjali f'Malta u aħna ovvjament konna nirriflettu iż-żgħażagħ ta' dawk iż-żminijiet. Jiġifieri għalina it-teatru kien messaġġ ta' kif nixtiequ bidla fil-pajjiż, ta' kif nixtiequ li pajjiżna jkun aħjar, aħna bħala żgħażagħ ovvjament bl-entużjażmu tagħna biex jekk jista' jkun inbidlu dal-pajjiż. U ovvjament konna nużaw it-teatru u mbagħad it-televiżjoni biex inwasslu dak li konna nħossu aħna bħala żgħażagħ dak iż-żmien. Kien importanti għat-televiżjoni Maltija għax naħseb kien stil differenti ħafna minn dak li s-soltu kien jidher fuq it-televiżjoni. Dak iż-żmien kien id-drama dejjem kienet xi ħaġa li tinogħġob u kien hemm affarijiet bħal il-Madonna taċ-ċoqqa f'baħar wieħed li għadhom magħrufin sal-lum, imma l-istil tagħna kien kompletament differenti. L-ewwel nett ma kienx forma ta' storja, imma kienu speċi ta' sketches żgħar li kienu maqogħdin fi programm wieħed. Allura għal-bidu in-nies ħassuhom imħawdin għax inti mhux qed tara storja tkompli, imma qed tara numri ta' episodji wara xulxin li prattikalment kienet għandek grupp ta' nies li kienu għaddejjin f'karozza tal-linja, dil-karozza tal-linja jiġri xi inċident u f'daqqa waħda daw isibu ruħhom f'kamra, speċi in-nies ta' Grande Fratello llum. U f'din il-kamra ħafna twieqi u jaraw u jikkummentaw fuq is-soċjetà ta' madwarhom u kollha jitkellmu fuqhom infushom fl-istess ħin kun qed jitkellmu fuq il-Maltin ta' dak iż-żmien. Tippanikjawx! L-esperti jsostnu li f'sitwazzjonijiet bħal dawn l-ar ħaġa li wieħed jista' jagħmel u li jippanika. Il-television żgur, il-television. Tippanikjax. Plak, tuni plak. Għax se tibda telenovella? X'telenovella hija? Aħna jew maħniex? L-aħbarijiet. Jista' jġibuna fl-aħbarijiet. Almenu jgħidulna fejn qegħdin. Ixalu. L-istqarrija tentajt li l-pubbliku huwa mitlub jikkopera. Battle on the Aluminium Planet huwa l-isem ta' film li se jinġibed kollu kemmu f'Malta. L-istorja tal-film titratta dwar ġlied kbir li seħħ fuq pjaneta li tkun magħmula kollha kemmi mill-aluminium. Id-direttur tal-film qal li kien dar mal-Ewropa kollha iżda kien propju f'Malta li sab eżatt dak li jixtieq, peress li nofs il-Gżejjer Maltin huma mimlija b'kull forma ta' aluminium. Għall-ewwel 3 programmi ħawad daqsxejn in-nies inħabba l-istil tiegħu kif kien magħmul kien differenti ħafna, imma mbagħad ovvjament kien wieħed mill-aktar programmi popolari, in-nies kienu jibqgħu ġewwa l-ġimgħa filgħaxija biex jaraw dan il-programm. Il-kanzunetti kien ikanthom kulħadd li dak iż-żmien qed titkellmu 30 sen ilu, il-kanzunetti Maltin ma kinux xi ħaġa li tismagħha ta' kuljum, jiġifieri u li jkollok grupp ta' kanzunetti kien hemm madwar 13 kanzunetta b'kollox li kienu saru popolari, kulħadd kien ikanthom u dak iż-żmien fuq każett kienu ħarġu, kien kważi prattikament xtratu kull dar Maltija, ġifieri kien ukoll naħseb xi ħaġa li għenet ukoll lill-lingwa Maltija li ħafna drabi kienu jgħidu laqqasija tajba għall-kanzunetti dak iż-żmien, imma daw kienu saru popolari ħafna ukoll ovvjament, ġifieri l-scripts kollha kienu bil-Malti malkemm konna wkoll nitkellmu bl-espressjonijiet ta' dak iż-żmien, bl-idea ta' kien min jitkellem bl-Ingliż, ġifieri l-affarijiet li għadna nħossuhom illum ukoll 30 sen ilu konna nitkellmu fuqhom. Hekk għalilna dak l-espert l-ambjent favorit tiegħek, għal kif tista' tgħix kuntent.
Waħda mill-affarijiet li kienu innovattivi ħafna kienet il-kritika ovvjament diretta politika. Ġifieri dak iż-żmien ma kontx taħseb fuq it-televiżjoni li tagħmel tip ta' sketches li iddaħħaq bil-politika u koll bil-reliġjon. Ġifieri dak kien l-ewwel żgur l-ewwel programm li tagħmel kanzunetta fuq il-Parlament jew fuq l-onorevoli. Kienu affarijiet innovattivi ħafna għal dak iż-żmien, kważi kienu tabu. U aħna ksirna dat tabu u ksirna b'mod ħelu fis-sens kien satiriku, titħaq bih ġifieri, u naħseb kienet arja friska wkoll li bdejna ħalsu anki lejn il-politika b'mod li tista' wkoll tiċċajta biha. Dwar ix-xandirit politiċi u r-rapport mill-Parlament nixtieq ngħidlu illi x-xandir ser jilqa' t-talba tiegħu u ser iżid iżjed sigħat għal xandirit bħal dawn. Lil dawk isemmija illi forsi ma toġobhomx l-idea u jippreferu xi film jew xi programm, nixtieq inserħilhom rashom u ngħidilhom illi kull fejn insibu ħin ser nibdew indersulhom xi film lemm u lawn. Dan jista' jsir pereżempju waqt kull sospensjoni tal-Kamra. Jekk il-korrispondent Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.